Matul ix-xhur tas-sena l-oħra meta kienet isir il-proġett ta' restawru u rinnovazzjoni biex ikun inawgurat il-proġett tal-Mużew Nazzjonali tal-Arti fil-Belt Valletta, ix-xogħlijiet mhux biss kienu waqgħu lura iżda għaliex il-Ministeru ta' Owen Bonnici rrid li dan ikun inawgurat fis-sena dedikata għall Belt Kapitali tal-Ewropa, allura volum mix-xogħlijiet jew ma sarux jew ma tħallewx jinxfu sew jew ma kinux konklużi. Dan ħareġ minn rapport ta' Joe Mikallef li der fil-Gazzetta Il-Moment. Fi ftit kliem dawn ix-xogħlijiet spiċċaw saru bil-aġla u l-importanti għall-Gvern kien li f'Novembru li għadda l-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru Owen Bonnici jaqtaw iż-żigarella ta' dan il-mużew li nnefqa fih tammont għal xejn inqas minn 10 miljuni. Issa jirriżulta li qatt ta' miljuni ntefqu fi xejn għaliex ix-xogħlijiet iridu isiru mill-ġdid. Aħna bħala nies tekniċi konna nafu li dan li qed isir kien short term għaliex ix-xogħlijiet ma kinux qed isiru bil-galbu b'mod professjonali. Ġieli ġbidna l-attenzjoni dwar dan iżda jew ma kinux jagħtu każ ta' dak li ngħidu aħna l-esperti, inkella ikun hemm min jgħidilna biex nagħlqu ħalqna ħalli nfittxu nlestu wara li x-xogħol kien waqa' ħafna lura. Dil-isqarrija għamilha ma' il-mument bniedem tekniku li ħadem viċin dan il-proġett. B'kollox kienu trasferiti f'din il-berġa xejn inqas minn 20,000 xogħol artistiku, kollezzjoni imprezzabbli li kellha tpoġġi lil pajjiżna fil-mappa internazzjonali tal-wirjiet tal-arti. Riżultat ta' dik l-aġla issa qed joħroġ fil-beraħ. Ftit tal-ġimgħat ilu bdiet ħirġa l-moffa f'numru ta' partijiet ta' dan il-mużew. Għal darba oħra ma ttieħdietx azzjoni immedjata, din il-moffa nfirxet sew mal-punt li bdiet tedet lil numru ta' opri tal-art imprezzabbli tant li mal-130 kwadru kellhom jinqalgħu minn mal-ħitan u jittieħdu għal protezzjoni f'parti oħra mill-mużew. Dwar dan il-moment tkellmet ma' sorsi ieħor f'Heritage Malta li konferma din l-informazzjoni. Ta' min ifakkar li meta Joseph Muscat kien inawgura dawn ix-xogħlijiet kien ftaħar li dan hu l-aqwa investiment fl-infrastruttura kulturali li se jibqa' tul iż-żmien. Għal dan irreaġixxa wkoll il-Partit Nazzjonalista li aktar kmieni din il-ġimgħa fisser kif il-Kollezzjoni Nazzjonali tal-Arti Kontemporanja hi fil-periklu bl-inkompetenza tal-Ministru għall-Kultura. Sadattant f'tentattiv mill-aktar patetiku biex jipprova jxejjen id-diversi rapporti maħruġa fil-medja, nhar il-ħamis il-Ministru Owen Bonnici rrikorra l-medja soċjali flok għad-Dipartiment tal-Informazzjoni tal-Gvern u qal li l-pitturi tneħħew minn mal-ħitan mhux minħabba l-moffa jew għaliex ittebbaw il-ħitan.